Skont Jason Micallef, il-kanzunetta tema 79 mir-rock opera Ġensna għandha tkun l-innu Malti l-ġdid. Li kienet l-istqarrija tal-eks-segretarju ġenerali tal-Malta Labour Party u ex-chairperson tal-Midja Laburista, meta fuq Facebook sostna li huwa jemmen li l-kapolavur ta' kanzunetta tema 79 deskritta minnu nnifsu bħala mistika għandha tkun l-innu l-ġdid ta' pajjiżna, għalkemm stqarr illi qed jgħid dan b'rispett sħiħ lejn l-innu nazzjonali ta' Dunkarn Bsajla. Jason Micallef saħaq illi dan il-ħsieb ilu għal żmien twil berrem f'moħħu u sostna li r-reazzjoni tan-nies tkun xi tkun l-okkażjoni kull darba li jisimgħuha iġġibilhom ħafna emozzjonijiet u għalhekk għandha qawwa ta' innu nazzjonali. Fl-istess post fuq il-medja soċjali Jason Micallef staqsa lil poplu ġenerali jekk jaħsibx bħalu iżda fil-fatt ftit li xejn hawn ħadd ieħor jaħsibha bħalu. Dan kif irċieva barraġġ ta' kummenti buħud jisħu illi l-ebda nazzjon ma jbiddel l-innu ta' pajjiżu u li jekk iseħħ dan ikun żball kbir. Oħrajn sostnew li l-innu Malti huwa parti mill-istorja ta' pajjiżna it-twemmin ta' nazzjon u ta' ġens. Nam fil-waqt illi kien hemm min saħansitra insista illi mhux talli Malta qiegħda tiżarma iżda issa jridu jduru jżarmaw l-innu Malti wkoll. Jason Micallef mhuwiex isem ġdid għal kontroversji fejn jispikkaw stqarrijiet illi għamel tul is-snin fosthom meta qal illi l-pjazza tan-Naxxar hija roundabout. Meta dan l-aħħar prova jiddieħak bis-social workers, meta prova jiddieħak bl-aħħar blog li kienet ippubblikat il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia qabel inqatlet.